Il-mistoqsija kienet x'se jagħmel il-Gvern fid-dawl tal-kriżi fl-enerġija. Qegħdin naraw li nkunu qegħdin noffru stabilità lill-familji u anke lin-negozji tagħna. Tagħti forsi garanzija li sas-sena d-dieħla il-prezzijiet tad-dawl jibqgħu l-istess. Aħna qegħdin naraw li nkomplu naraw is-sitwazzjoni internazzjonalment. Imma fl-istess ħin li nkunu qegħdin noffru s-soluzzjonijiet lill-familji tagħna. Wara avveniment indirizzat mill-Ministru Mirjam Dalli, numru ta' ġurnalisti għamlu wkoll qatt ta' mistoqsijiet dwar il-finanzi tal-Gvern. Iżda infakra dwar il-weda li kienet għamlet hi stess 7 xhur ilu biex in-nies ma jibqgħux jinsterqu mill-kontijiet tad-dawl, Dalli qalet li meta ssir il-bidla imbagħad din titħabbar. Il-units sħaħ lin-nies ser naraw li jkunu qegħdin jingħataw huma retroattivi mill-bidu ta' din. Sar minna legal notice ġiet updated. Qed ngħidlek għadni kif irrispondejtek li la darba jkun hemm il-bdil fil-liġi ħajkun hemm M'hemmx tibdil, ġifieri qed nikkonfermaw li minn Jannar law s'issa għadu ma sarx tibdil. Jaħdem bit-trasparenza u kif ħabbarna la darba dak ikun lest ovvjament ikun imħabbar. Il-Ministru Dalli qabel elezzjoni kienet wedet li se tgħaddi liġi biex jinbidel il-mod kif qed jinħadem il-mekkaniżmu tal-kontijiet tad-dawl. Il-mekkaniżmu kien ġie stabbilit fl-2009 meta Gvern Nazzjonalista kien joħroġ 2 kontijiet tad-dawl f'sena. Iżda meta fl-2013 Gvern ġdid Laburista beda joħroġ kont kull xarejn, il-familji Maltin bdew jinsterqu minn units birħis. Dan kien ikkonfermat mill-Awditur Ġenerali. Din is-sitwazzjoni f'aktar minn 9 snin il-Gvern Laburista baqa' m'għamel xejn dwarha. Ta' jkun hemm ċertu anomalija f'ċertu settur, dik l-anomalija issa l-Arms kważi konkludew l-analisi tagħhom u għas-sena d-dieħla għandna soluzzjoni f'dan ir-rigward ukoll. Sakemm f'Jannar Dalli qalet li kienet se tirranġa din l-anomalija. Iżda f'aktar minn 7 xhur il-Gvern ma laħaqx emenda legal notice biex il-familji Maltin ma jkomplux jinsterqu l-units birħis li huma tagħhom bid-dritt. U l-Ministru lanqas ma kommetit ruħa meta se tkun qed tgħaddi din il-legal notice.